L-avvenimenti li ġew svelati fl-aħħar sigħat inkluż l-istejjer serji dwar Magbridge jikkonfermaw kemm pajjiżna jeħtieġ jibda paġna ġdida. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru għandu r-responsabbiltà jara li ssir ġustizzja u li tkun magħrufa l-verità kollha, dan apparti li għandha wkoll tintrefa' ir-responsabbilta mill-aktar fis. Dak il-messaġġ li għaddew id-deputati nazzjonalista Teris Komodini Kakija u Ryan Kallus waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta. Teris Komodini Kakija appellat biex il-flus li nsterqu mill-poplu Malti jintroddu lura u jkunu investiti f'pajjiżna. Il-poplu Malti insteraq minn ħafna flus. Insteraq minn ammonti kbar, ammonti li huma il-fuq u jammontaw għal miljuni ta' euro. Deputat nazzjonalista appellat mill-ġdid biex tintrefa' ir-responsabilità politika. Ma nistawx ma nitolbux li tintrefa' il-responsabilità politika. Ir-responsabilità politika għandha tintrefa' għaliex kull wieħed minn dawn il-proġetti li jiena elenkajt li fihom kien hemm involut ċeng, kull wieħed minn dawk il-proġetti ġew approvati mill-kabinett. Ryan Kallus minnaħa tiegħu saqsa li sar investiment fil-Montenegro għall-irtieden tar-rieħ minflok sar investiment f'pajjiżna. Xogħolok kien tibda l-proċeduri biex tinħall minn dal-kuntratt korrott li daħħaltna fih bit-taxxi tagħna. Dak xogħolok, dak dmirek bħala politiku, dik ir-responsabilità politika li titterfa' mhux tipprova tfarfar fuq ħadd ieħor. Id-deputat nazzjonalista appella sabiex verament isir investiment f'Malta fil-qasam tal-enerġija. Ġibu l-flus tagħna lura dawn l-10 miljuni li investejtu fil-Montenegro li parti minnhom marru fil-korruzzjoni, tuhomna lura u l-appell tagħna t-tielet punt x'inhu. Investu iva l-istess 10 miljuni fi proġett tal-irtieden tar-rieħ f'Malta. Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista qalu li bl-aħħar żviluppiet joħroġ aktar ċar li jekk Robert Abela jibqa' ċass quddiem dan kollu huwa se jkun kompliċi ma' dawn l-iskandli.